Iż-żagħżugħ Maximillian Ciantar ġie kundannat sena ħabs wara li nstab ħati li gideb meta akkuża lill-pulizija li użaw il-forza fil-konfront tiegħu. Dan kien il-massimu li seta' jingħata mill-Maġistrat Joe Mifsud. Il-każ li dwaru Ciantar instab ħati seħħ f'Mejju tas-sena li għaddiet meta hu kien twaqqaf mill-pulizija li xinqabad isuq meta l-liċenzja tiegħu hija miżmuma b'ordni tal-qorti. Dakinhar huwa pprova jweġġa' lilu nnifsu biex jagħti l-impressjoni li kien issawwat mill-pulizija. Maximillian Ciantar kien akkużat ukoll li fabbrika din l-evidenza biex jitfaħtija fuq ħaddieħor, iżda din l-akkuża kellha taqa' minħabba li l-prosekuzzjoni u allura l-pulizija ħadu żball fid-data meta seħħ il-każ. Il-Maġistrat Joe Mifsud minħati u insista li s-sena ħabs kienet il-massimu li seta' jagħti u saħaq illi l-qorti għandha dejjem tiddefendi lil dawk il-pulizija li jagħmlu xogħolhom. Il-Maġistrat Mifsud qal ukoll li f'dan il-pajjiż ma nistgħux nibqgħu nittolleraw li kulħadd jgħid li jrid bl-iskuża tal-libertà tal-espressjoni. Tenna illi kieku l-gidba tiegħu fuq il-pulizija twemnet kien ikisser il-karriera ta' numru ta' uffiċjali